Mario De Marco ma kienx l-uniku wieħed brabta ma' Times of Malta li ħaxol bxejn għal diversi snin minant Pierre Sledden li jissemma fil-Panama Papers. Fost dawn hemm Clint Calleja, segretarju tal-bord ta' Elite Newspapers. Calleja mhux biss huwa ħabib tal-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco, iżda jaħdem ukoll mad-ditta legali Guido De Marco and Associates. Minkejja li għaddew 4 ijiem, Clint Calleja għadu ma tax ir-reazzjoni tiegħu dwar dan il-każ li ġie żvelat Malta Today. Il-kumpanija ta' Sledden għamlet ukoll xogħol mingħajr kumpens għal Michael Rizzo li qed jimla post Adrian Hillman fit-Times of Malta bħala aġent direttur maniġerjali. Meta fl-aħħar ġimgħat ħarġu allegazzjonijiet fil-konfront ta' Adrian Hillman, dan irreżenja mill-bord ta' Times of Malta u inħatret inkjesta. Iżda fil-każ ta' Calleja u Rizzo, is-sitwazzjoni hi differenti tant li sa issa iddomina skiet assolut. Min-naħa tiegħu De Marco qed jgħid li ħallas 5 snin wara li beda x-xogħol għaliex ix-xogħol ma kienx lest, xi ħaġa li ftit qed jemmnu.